Daw l-indizji kollha, dan nuqqas tazzjoni kollha jinvolvi il-gvern ta' Muscat u l-gvern ta' Abela f'korruzzjoni massiċċa li huma responsabbli kollettivament għaliha u kieku qed ngħixu f'demokrazija normali, il-gvern ta' Robert Abela kien jirriżenja il-bieraħ qabel illum. Hekk saħaq l-avukat Edward De Bono li flimkien ma' deputat nazzjonalista Adrian Delija der fil-kawża kostituzzjonali sabiex it-tlesparijiet jingħataw lura lill-poplu Malti. Edward De Bono staqsa li Robert Abela għalfejn dam 5 snin biex ħa azzjoni u ħalla lill-poplu Malti u Għawċi ikompli jinstera il-miljuni matul dawn is-snin kollha. Aħna llum smajna illi mhux se jappella mid-deċiżjoni, mela xi jfisser dan? Ifisser illi Robert Abela jaqbel ma' sentenza tal-imħallef De Pasquale fit-totalità tagħha. Jaqbel ma' talbiet li jagħmel Adrian Delija fit-totalità tagħhom. Għax kieku ma jaqbilx, jappella. L-avukat Edward De Bono saħaq li s-sentenza tal-imħallef Francesco De Pasquale kienet l-ewwel sentenza fl-istorja legali ta' Malta li sabet li l-gvern responsabbli ta' korruzzjoni ma' frodisti u ċewwe ma' Vitals u sussegwentament ma' Stewart. B'hekk din il-kundanna f'pajjiżi supposti tħaddem bid-demokrazija twassal għal riżenja totali tal-kabinet ta' Robert Abela. Fil-kummenti tiegħu l-avukat De Bono sostna li għalkemm Robert Abela qal li huwa ma kellu ebda rwol huwa kien il-konsulent legali tal-kabinet ta' Joseph Muscat meta seħħ it-trasferiment kundannabbli bejn Vitals u Stewart. Abela għalhekk ħati daqsu jrid jerfa' responsabilità ta' emilu. La hemm dik il-korruzzjoni, hemm dak li jsejħulu ħasil il-flus. Il-flus moddija lil Stewards u lil Vitals spiċċaw ukoll fidejn il-korrotti Maltin li ħamaw dan il-ftehim. U għalhekk alla volja m'hemmx il-prova fejn marru dawn il-flus, hemm il-prova l-indizji ċirkostanzjali li juru illi xi ħaġa ħażina ta' spjegazzjoni li jeħtieġ li tingħata għandha tingħata minnu fih quddiem il-qorti. L-avukat De Bono appella l-avukat tal-Istatu lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex ma jifqux hawn iżda jmorru pass oltre u jieħdu azzjoni kriminali kontra kull min huwa involut. Għax in-nuqqas ta' azzjoni fil-funzjoni pubblika hija reat ukoll. Hekk inti bħala Ministru, bħala Prim Ministru sussegwenti taf illi ta' qablek kien korrott u ma ħadx l-azzjoni meħtieġa, inti mhux biss għandek tirrispondi għal emilek, imma għandek ukoll tagħmel dak kollu meħtieġ biex in-nies kollha involuti jiġu mresqa quddiem il-ġustizzja.